Il-mexxej Laburista Robert Abela beda t-tieni ġimgħa tal-kampanja tal-Labor għall-elezzjoni tas-26 ta' Marzu b'aktar wedjiet ikkupjati mill-proposti li l-Partit Nazzjonalista preżenta fil-programm elettorali tiegħu inkella miżjudin ta' kaf. F'konferenza tal-aħbarijiet biż-żewġ deputati mexxejja u l-President tal-Partit bil-qiegħda kwieti u mitfuha fil-ġemp, Abela baqa' m'għalx meta l-Labor se jkun qed jippubblika l-manifest elettorali u allura qed jara kif jagħmel biex ikompli jipprova jikkopja il-mod kif il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech lest itejjeb il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Waħda mill-proposti li l-Labor ikkopja mill-Partit Nazzjonalista għalkemm nofs leħja hija żieda fiċ-Children's Allowance. Madankollu, fil-waqt li l-Labor irid iżid din l-għajnuna b'9 €, il-Partit Nazzjonalista diġà kommetta ruħu li gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech iżidhom bejn 150 u 1500 € għal kull wilt skont l-isfidi li dawn ikunu qed jiffaċċjaw. Nofs leħja wkoll il-mod kif il-Labor ta' Abela qed jgħid li jrid iżid servizzi tal-IVF fid-dawl tal-weda li jagħmel biex il-mediċini kollha dan il-proċess jibdew jingħataw b'xejn. Madankollu prova jnessi l-fatt li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur jipproponi li l-proċess kollu tal-IVF ikun b'xejn għal koppji kollha. Abela u l-partit tiegħu ikkopjaw ukoll l-idea ta' garanzija tfal. Bil-Partit Nazzjonalista jipproponi li gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech jara li jkun miġġieled il-faqar fost it-tfal anke permezz ta' skema tal-Unjoni Ewropea. Ikkopjata wkoll l-idea li koppji jingħataw kreditu ta' taxxa jekk ikollhom lil uliedhom f'attivitajiet ekstrakurrikulari kif ukoll li jkun hemm estensjoni fis-servizzi ta' childcare b'xejn. Bil-Labor jgħid li dan is-servizz għandu jkun estiż ukoll għal koppji li ma jaħdmux. Din il-parti tal-Weda Laburista ħolqot reazzjoni fuq il-medja soċjali. Il-verità hi li 8 ijiem minn meta bdiet il-kampanja elettorali, Robert Abela qed jażel li jibqa' jaħrab milli jippreżenta proposti validi b'risq il-Maltin u l-Awċin. Al kontrarju tal-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech li ta' kuljum qed ikompli jispjega proposti li bihom jara li ħadd ma jibqa' lura.